San Giuseppe lura fil-Kalkara kif din is-sena jitfakkar il-75 anniversarju mill-wasla tal-vara titolari opra artistika li għaddiet minn proġett estensiv ta' restawr u nduratura ġdida. Ix-xogħol ta' nduratura sar minn Ruben Camilleri Kawki mejjun minn missieru Mario Uħuħ Austin fuq diżinji Adonai Camilleri Kawki blajnuna ta' missieru Michael. Dan fil-waqt li x-xogħol ta' restawr sar minn Semira Buġejja. Matul it-tieni gwerra dinjija, l-parroċċa tal-Kalkara kienet l-unika waħda f'pajjiżna li tilfet għal kollox il-vara titolari tagħha dakinhar li ġiet imġarfa totalment il-Knisja parrokjali preċedenti. Ftit snin wara din il-ġraja kera, Giuseppa Vella uriet ix-xewqa li tħallas vara ġdida ta' San Giuseppe bħala weda li kienet għamlet fil-gwerra. Il-kappillan Monsinjuri Kalmero Xwireb kien qarraf b'din ix-xewqa lill-Arċisqof Mikil Gonzi li ddeċida li ħsieb l-ordni ta' din l-istatwa u kien inkariga lill-Kavallier Vincenzo Bonello, kuratur tal-Mużew tal-Arti tal-Belt, sabiex jagħmel diżinn ta' vara devozzjonali b'simbolizmu meqjus. Id-diżinn kien ġie approvat mill-Vatikan u din il-vara ġiet minquxa fl-injam fir-raħal ta' Ortisei fil-provinċja ta' Bolzano fl-Italja. Intant il-ħadd li għadda l-vara restawrata u ndurata ta' San Giuseppe qasmet il-port il-kbir bil-baħar mill-Marsa sal-Kalkara. Jakkumpanjawha kien hemm id-dajjes tar-regatta tal-Kalkara kif ukoll numru ta' opri tal-baħar. Kif il-vara waslet fuq il-moll tal-Kalkara ġiet milquha miż-żewġ banet Kalkariżi, il-banda San Giuseppe u l-banda Sagra Familja li permezz ta' marċ max-xatt waslu l-vara titolari ta' San Giuseppe fil-Knisja parrokjali fejn hemmhekk indaqqu l-antifona u l-innu popolari. Il-festa titolari ta' San Giuseppe fil-Kalkara tiġi ċelebrata matul din il-ġimgħa bil-proċessjoni solenni issir nhar il-Ħadd illi ġej.